Ninsabu lejliet il-preżentazzjoni tal-budget għas-sena 2021. Bħal kull sena, il-Ministru għall-Finanzi u s-Servizzi Finanzjarji il-Professur Edward Cicluna u t-tim ta' esperti ekonomiċi u finanzjarji fiħdan il-Ministeru tiegħu ħadmu bisħieħ sabiex jippreparaw budget ieħor li qassam il-ġid u jkompli jolli l-livell tal-għajxien tal-poplu Malti Wawġi. Din is-sena kienet waħda mimlija sfidi, sena li kienet iddominata minn pandemija globali li ġabet sfidi ekonomiċi bla preċedent madwar id-dinja kollha. F'dawn iċ-ċirkostanzi, il-Gvern kien proattiv u aġixxa mill-ewwel billi nieda pjan ta' rkupru komprensiv u daħħalna sensiela ta' miżuri u inizjattivi biex indirizzaw il-bżonnijiet tas-saħħa tal-poplu Malti Wawġi, jipproteġu l-impjigi u għajnuna biex il-kumpanniji u n-negozji jibqgħu joperaw. Dan seta' jsir għaliex Malta kellha ekonomija b'saħħitha. Matul dawn l-aħħar snin ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent, il-pandemija sabet lil Malta b'saħħitha u preparata biżżejjed għal din l-isfida li qed tiffaċċja d-dinja. Is-surpluses konsekuttivi li rnexxielna niksbu matul dawn is-snin u tnaqqis fid-dejn nazzjonali poġġina f'pożizzjoni soda li nkunu nistgħu nindirizzaw il-kriżi b'mod tajjeb ħafna. Dan kollu frott ta' budgets li saru kollha bil-għaqal, bil-ħsieb u bi pjan ċar ta' fejn ridna li nwasslu il-pajjiż. U propju għalhekk fid-9 ta' Settembru ġie bniet id-dokument ta' qabel il-budget bit-tema lejn ekonomija sostenibbli. L-oġġettiv prinċipali tal-budget 2021 se jkun li jassigura li pajjiżna jerġa' jirritorna għat tkabbir ekonomiku li għexna fl-aħħar snin u li jitgawda mill-familji u n-negozji kollha. Dan id-dokument jixpruna u jikkumplimenta il-proċess ta' konsultazzjoni kemm mal-imsieħba soċjali kif ukoll mal-pubbliku ġenerali. Wara li ġie ppreżentat lill-ġurnalisti waqt konferenza stampa fil-Borża ta' Malta, il-Ministru Cicluna ppreżenta dan id-dokument lill-Kabinett tal-Ministri fil-Berġa ta' Kastilja. Fl-istess jum, il-Ministru Cicluna ippreżenta wkoll dan id-dokument lill-imsieħba soċjali filwaqt li ddiskuta magħhom l-andament u tbassir ekonomiku u fiskali kif ukoll il-prijoritajiet tal-Gvern għall budget li ġej. L-imsieħba soċjali min-naħa tagħhom ppreżentaw il-proposti tagħhom lill-Ministru Cicluna b'mod kollettiv permezz ta' preżentazzjoni li saret waqt l-istess laqgħa. Għall-Ministru Edward Cicluna il-kuntatt man-nies u suġġerimenti tal-pubbliku għall-budget huma strumentali ħafna għaliex permezz tagħhom ikun qed iħoss il-pols taċ-ċittadin. Għalhekk, minkejja ċ-ċirkostanzi tal-pandemija, il-Ministru Cicluna xorta waħda żamm il-kuntatt annwali tiegħu mal-pubbliku permezz ta' konsultazzjoni pubblika li din is-sena saret b'mod virtwali fit-18 ta' Settembru 2020. Permezz tal-budget li ġej, dal-Gvern se juri li għandu idu fuq il-pols tal-familji u n-negozji tagħna. Se nippreżentaw budget ieħor pożittiv u se nkomplu nuru li dan il-Gvern se jibqa' jagħti l-kuraġġ. Se nwedu li s-sostenn tagħna jibqa' dej sakemm ikun hemm bżonn. Konna bil-aqal biżżejjed tul is-snin li ġemmajna, issa huwa żmien fejn dan il-ġid jintefaq b'mod għaqli għal ġid tal-familji u n-negozji tagħna. Għalhekk, taħt id-direzzjoni esperta tal-Ministru għall-Finanzi u Servizzi Finanzjarji Professur Edward Cicluna, għal darb'oħra il-poplu Malti Wawġi għandu moħħu mistrieħ li dan il-Gvern se jippreżenta budget li jieħu ħsieb kull settur tas-soċjetà. Bħalma kien dan il-Gvern li dawwar il-paġna ta' deficit li wired f'surpluses konsekuttivi u fi kredibilità finanzjarja b'saħħitha minn aġenziji ta' kreditu internazzjonali, hekk ukoll ser joħroġ lil dan il-pajjiż b'saħħtu għal darb'oħra minn din il-pandemija. Il-budget li ġej sejrin inkomplu naraw li jkollna poplu b'saħħtu u nkomplu qasmu l-ġid li jasal għand kulħadd. Barra minn hekk, sejrin nibqgħu ninċentivaw it-tkabbir ekonomiku, nagħmlu investiment fl-ekonomija l-ħadra kif ukoll f'setturi diġitali. Dan il-Gvern ser ikompli jaħdem sabiex jiggarantixxi livell ta' għajxien aħjar għall-poplu tiegħu.